Rajtek hemm, mingħajr saħħa, rieqda raqda dejjiema. Dan huwa Mawġin, ġurnal Awċi miġbur minn żewġ żgħażagħ Awċin, Corinne Zara u Hailey Xwiereb. Permezz ta' 18 kitba il-ko-editur Hailey Xwiereb tispjega li Mawġin huwa sforz kollettiv sabiex il-pojieti emerġenti u stabiliti Awċin ikollhom post fejn ikunu jistgħu jiġbru kitbietom. Hailey tispjega għala Mawġin. Ħafna drabi jgħidulna l-Awċin nitkellmu bl-Imgħawweġ u iddeċidejna li nieħdu dik il-frażi and we claim it u semmejnieh Mawġin. Hailey tgħid li Għawdex kien nieqes mill-ġurnali letterarji għajra xirokna dedikata għall-letteratura f'rivista parrokjali. Għax aħna xtaqna li naraw il-dawk li ġew qabilna li ħadmu ħafna qabilna sabiex Għawdex ikollu librerja letterarja tiegħu. Minkejja li wħud mill-awturi tal-ġurnal telqu mill-Gżira, hemm Għawdex li jibqgħu jħossuh darhom. Rewna l-identità xija hija valida. Pereżempju, kellna ħafna kitbiet mingħand emigranti Awċin, żgħażagħ li telqu joqogħdu minn Għawdex li marru joqogħdu saħansitra iċ-Ċili u minħabba raġunijiet ta' xogħol u edukazzjoni u xorta waħda kitbulna. Il-kitbiet jvarjaw minn satiriċi u filosofiċi, iżda taqgħadhom hemm l-identità Awċija. Uħud mill-kitbiet huma miktuba bid-djalett. Hija interessanti ħafna għax m'hemmx mod standard kif tikteb djalett u xek li għandna kitbiet bid-djalett tan-Nadur, kitbiet bid-djalett tax-Xewkija. Hailey spjegat li dan il-ġurnal kien possibbli grazzi għall-għajnuna tal-fondi mill-KSU li permezz tagħhom tħarsu l-kontributuri u l-bord tal-qarrejja li jenu fl-għażla tal-kitbiet. Grati ħafna li kellna il-fondi sabiex nkunu nistgħu nħallsu għaliex aħna nemmnu li minkejja sommet simboliċi l-arti mhijiex biss passatemp. L-arti hija xi ħaġa li għandha titħallas, hija passjoni, hija xogħol. Ix-xewqa ta' Corinne u Hailey hija li joħorġu aktar edizzjonijiet ta' dan il-ġurnal biex ikomplu jagħtu dawl lill-letteratura Awċija.